Għal-kem l-użu tal-monita euro għenet ħafna biex pajjiżna ma jkunx mel drastikament mill kriżi internazzjonali, it turizmu u l-kummerċ kienu l-aktar mel-quta. Dan sosniħ il-gvernatur tal-Bank ċentrali Michael C. Bonello, u għaw jindrizza il-Komitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u l-Izvilup tal assembleja Parlamentari tal-Kunsil tal-Europa il-li kien għetil ta' għaflukan dewlanija fħattart li ma laqan fetħet min l-Speaker tal-Kamra tal-Reprezentanti Michael Frendo. Il-Gvernatur tal-Bank ċentrali sostna li f'Malta malta reċessjoni inħasset għan qasm il tal pajjiżi fil zona euro fil-waqt li l-prodott gross domestiku naqas bit u mux 4.7 fil kif kien maħsub oriġinarjament. Kienet enfahra wkoll is-sistema bankarja ta' pajjiżna li fil-rapport tal-Forum Ekonomiku Dinji kienet i-klassifikata fi 13 il post e kif Malta ħarġet minn reċessjoni matul l-aħħar kwart tas sena li għaddiet l-ekonomija qed tikber moderatament. Iż-żieda e fit-turiżmu qed tgħin fit-tkabbir tal-ekonomija li mistenni tikber bejn 1.1% u 1.2% din is-sena, kif kien imbassar mill-Bank Ċentrali u l kummissjoni Ewropea. F'Marzu l-qad kien il-aħħa 6.9% li huwa inqas mill-medja Ewropea ta' 10%. Finalment intqal fil li fil-waqt li tbassir huwa favorevoli Wieħed irid jibqa' kawt, speċjalment f'dan iż-żmien ta' inċertezza ekonomika.